Fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista ilu joffri s-soluzzjonijiet għall-għoli tal-ħajja. Però l-Gvern ta' qed juża l-Parlament biex ineħħi drittijiet tal-poplu minflok resta l-qudiem politika għal ġid tan-nies. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jum wara l-Gvern ivvota biex ineħħi dritt taċ-ċittadin li jiftaħ inkjesta maġisterjali u ftit tal-ħin wara l-President tal-Istati Uniti Donald Trump ħabbar tariffi ġodda li siru tul id-dinja kollha speċjalment lill-Unjoni Ewropea. Flok il-Gvern Malti ġi fil-Parlament biex ikellem lill-poplu ħajserraħlu rasu li se jkun qed jagħmel minn kollox biex jagħmel tajjeb ħalli l-effett tat-tariffi ma jkunx qed jolli l-prezzijiet f'pajjiżna. X'għamel? Ġi fil-Parlament biex inaqqas id-drittijiet tiegħek. Ġi fil-Parlament biex lill-vittmi li jkunu jixtiequ li jitolbu inkjesta maġisterjali ħalli jkunu jafu l-verità dwar dak li effettwa lilhom jew il-pajjiżhom, inaħilhom dak id-dritt. Li ma dritt aħna se nerġgħu ndaħlu immedjatament jekk tagħtina l-fiduċja biex inkunu fil-gvern. L-erba' filgħaxija l-Partit Nazzjonalista vvota kontra il-liġi tal-inkjesti għat-tielet darba. Fluqat li ħareġ il-barra mill-Kamra matul il-vot li resta il-Gvern biex jipprova iwaqqaf lill-Partit Nazzjonalista milli jkompli jagħmel xogħlu favur il-poplu fil-Parlament. Jidher ċar li Robert Abelo huwa mitluf biex flok jgħinek joħodlok. Flok jagħtik jisirqek. Flok jgħin lilek jgħin lilu nnifsu u lil dawk illi serqu lil pajjiżna. Din hija d-differenza bejn iż-żewġ partiti. Aħna ser nibqgħu noffru l-Gvern għajnuna, anki fejn jitlu it-tariffi imposti fuq pajjiżna. Fl-ħajjim Trump introduċa tariffi ġodda fuq ċ-Ċina, l-Vjetnam u l-Unjoni Ewropea. Liema tariffi inkludu 20% taxxa fuq il-prodotti li ġejjin mill-Unjoni Ewropea u tariffi ta' 34% fuq dawk ġejjin miċ-Ċina. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li fid-dawl ta' dan kollu il-Gvern għandu jkun proattiv. Però Gvern Malti xorta jibqalu l-obbligu li jagħmel dak li huwa fid-dmir tiegħu biex jiddefendi liċ-ċittadini Maltin. Aħna se nibqgħu nagħtuh lid tal-ħbiberija u tal-għajnuna biex naffrontaw din il-problema flimkien. Marija Borċ, Net News.